Illum qegħdin hawnhekk biex niċċelebraw it-78 sena mit-twaqqif tal-Jericho's Union, l-ikbar għaqda tal-ħaddiema u id-dan naturali tal-ħaddiema li kienet għada u tibqa'. Matul dawn iż-żminijiet il-Jericho's Union iffaċċjat diversi sfidi u llum mhux inqas minn qatt qabel. L-isfidi inbidlu imma qatt hemm ħafna għall-ħaddiema. Fost dawn insibu il-ħiliet u l-kapaċitajiet u l-abbiltajiet li joqsu l-ħaddiem biex ikompli javvanza fil-karriera. Illum il-ġurnata l-ħaddiem ma jfittxix biss impjieg, imma jfittex karriera għal ħajtu. Barra daw irridu naraw li l-prekarjat u l-abbużi fuq il-ħaddiema jinqataw darba l dejjem. Meta din nitkellmu għall-abbużi qegħdin nitkellmu kemm abbużi fuq ħaddiema Maltin kif ukoll fuq ħaddiema barranin. Fuq dawk il-ħaddiema l-iktar vulnerabbli, f'impjiegi li mhumiex iddikjarati, f'setturi ekonomiċi li jabbużaw mis-sitwazzjoni u ġibu daw il-ħaddiema biex jabbużawhom. Rajna diversi każi fosthom l-aħħar li kellna fil-kostruzzjoni, iżda mhux dawk biss, hemm ħafna każijiet oħra li ma jilħqux lill-pubbliku ġenerali u li jsiru fil-postijiet tax-xogħol. Dawn huma sfidi li l-Jericho's Union ħatibqa' tiġġieled u tikkombatti bl-uffiċjali tagħha f'kollinkwa post tax-xogħol tagħha. Għandna l-isfidi ambjentali li l-membri tagħna qed jeżiġu li jkollhom ambjent aħjar fejn jgħixu fid-djar tagħhom, fil-lokalitajiet tagħhom, madwarhom. Jeżiġu li jkollhom spazji iktar miftuħa biex igawdu l-familja tagħhom. Aħna l-membru tagħna mill-ħolqien tal-Jericho's Union dejjem rajnieh b'mod holistiku, mod li mhux fuq il-biss fl-40 siegħa tax-xogħol imma fil-ħajja kompluta tiegħu. Finalment inkunu rridu naraw li l-pensjonanti tagħna jibqgħu jimxu l-qudiem u li jkollhom iċ-ċans li jgħixu ħajja diċenti, ħajja ta' kwalità wara li jkunu jkontribwixxew għat-tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. Bħala Jericho's Union għamilna diversi proposti fil-budget li nisperaw li l-Gvern jilqa' biex intejbu l-kwalità kemm tal-impjiegi kif ukoll tal-ħajja ġenerali. Fost dawn tlabna li jkun hemm il-Trade Union Membership mandatorja għal ħaddiema kollha. Illum qegħdin naraw għalfejn din tlabnija u kemm tagħmel sens il-proposta tal-Jericho's Union li ilha tilħaq fuqha għal dawn l-aħħar snin biex naraw li jkun hemm self-policing fil-postijiet tax-xogħol biex l-abbuż jinqata, biex dak li hu dovut għall-impjegat jingħata. Tajna diversi proposti għall-equal pay for job of equal value. Mhux kulħadd jagħmel l-istess xogħol fuq l-istess post tax-xogħol għandhom allura jitħallsu u jkollhom l-istess paga. Irrelevanti min ikun l-employer tagħhom. Jekk persuna tidħol għax-xogħol nhar ta' ħadd għaliex m'għandix titħallas bħal sieħeb jew is-sieħba tagħha li qed titħallas bid-doppju u jitħallas bis-single. Għaliex ma jitħallsux l-istess, għaliex ma jkollhomx l-istess paga, għaliex ma jkollhomx l-istess progressjoni fil-karriera tagħhom. Tlabna wkoll li jkun hemm insurance fil-postijiet tax-xogħol. Tlabna li l-ħaddiema jkollhom karrieri. Dawn huma il-proposti tal-Jericho's Union u l-isfidi li llum qed tiffaċċja l-Jericho's Union li bid-dialogu soċjali b'saħħtu u b'collective bargaining b'saħħtu fuq is-suq tax-xogħol inkunu nistgħu mhux biss intejbu il-pagi imma l-kwalità. Illum il-ħaddiem qed ifittex paga aħjar biex ikun ikollu kwalità tal-ħajja aħjar. U din li hija l-isfida prinċipali tal-Jericho's Union għal da snin. Din is-sena minħabba l-protokolli ordnati mis-saħħa il-Kungress tal-Jericho's Union ma setax jinżamm minħabba l-ammont kbir ta' delegati li jridu jinġabru, qrib it-tmiem mid-delegat. Issa ħajinżamm is-sena d-dieħla jekk il-protokolli jkunu spiċċat u s-sitwazzjoni tkun ħafna aħjar milli hija llum biex innerġgħu inġeddu il-policies tagħna, it-tkabbir tagħna. Għandna diversi prodotti li jridu jiġu llonċjati matul din is-sena li ġejja biex kollox jiġi msaħħaħ fil-Kungress li jmiss li ħajkun qed jinżamm fil-5 ta' Ottubru li ġej.